Il-persentaġġ ta' early school leavers f'pajjiżna huwa fost l-aktar għoli fl-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ mill-aħħar stħarriġ mill-Eurostat li jindika li Malta għandha 16.7% tal-istudenti li ħallu s-sistema edukattiva kmieni. Din hija t-tieni l-aktar rata għolja fl-Unjoni Ewropea wara Spanja. Wara Malta hemm ir-Rumanija li għandhom persentaġġ aħjar minn pajjiżna bi 15.6% u kif ukoll il-Bulgarija bi 12.8%. Madwar l-Unjoni Ewropea rata tal-early school leavers naqset l-oppost ta' dak li qed jiġri f'Malta. Ir-rata tal-early school leavers qed titkejjel bejn l-etajiet ta' 18 u 24 sena. Il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea għandhom mira li sas-sena 2030 kull pajjiż ikollu rata ta' 9% jew anqas f'dak li għandu x'jaqsam ma' early school leavers. Sa issa 18 il-pajjiż membru diġà laħqu dan it-tragward fejn fosthom mill-Kroazja, l-Estonja u l-Latvja. Aħbar pożittiva hi li Malta telat 2 postijiet f'dawk li qed ikomplu l-istudji terzjarji. Malta titla minn 26% għal 40%. Mill-istħarriġ li sar, Malta tinsab fid-9 post mill-aħħar u fl-Unjoni kien hemm żieda fir-rata medja b'7%. Mill-Eurostat ħareġ ukoll li hemm żieda fil-gender gap bejn dawk li jkomplu jistudjaw l-edukazzjoni terzjarja b'żieda għal 9% bejn in-nisa u l-irġiel. Fl-2011 id-differenza kienet ta' 2.4%.